L-Spiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Spiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Lejt u iktar qrib u llum il-mulej jurina li anke meta ngħaddu mid-dlam, anke meta jien inħoss li Alla-nsini, anke meta jien ngħaddi mill-esperjenza diffiċli ta' tbatija, fuq dik is-sitwazzjoni Alla kapaċi jagħti d-dawl, jitfa' id-dawl tiegħu. Ejjew niġbru dawn l-esperjenzi issa li dħalna f'dawn is-santwarju għażiż, waqt li nsellem lilek li mid-dar qiegħda jew qiegħed titlob magħna dil-quddiesa mis-santwarju ta' Pino. Ħuti, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistaqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġi, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju. U Alla, inti b'mod tal-għaġeb terġa' tħabbeb lill-bniedem miegħek permezz tal-verb tiegħek. Għamel lil poplu Nisrani jitħejja b'qima kbira, fidi mħeġġa biex jiċċelebra l-festa tal-Għid b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Samwel: imla l-qarn biż-żejt u itlaq. Jien se nibatek għan Ġesse il-Betlemita, għaliex minn fost uliedu jiena żielt għalija sultan. Ġara li malli wasal, Samwel ra lil Eliab u qal: hawn quddiem il-mulej il-midluk tiegħu. U il-mulej qal lil Samwel: tħarix lejn is-sura tiegħu jew it-tul ta' persuntu, għax jiena diġà warrabtu. Għax il-mulej ma jarax bħal ma jara l-bniedem, dak biss li jidher fil-għajn, imma l-qalb. Ġesse ressaq quddiem Samwel 7 minn uliedu, imma Samwel qallu: il-mulej ma ħatar lil ħadd minn dawn. U s-sokta jgħidlu: dawn huma tfal kollha? Ġesse wieġbu: għad fadal iż-żgħir qiegħed jirannaċ. U Samwel qal Ġesse: ibgħat għalih u ġibu, għax ma noqogħdux fuq il-mejda qabel ma jiġi hawn. U bagħat għalih u ġibu. Kien żagħżugħ ruxxan, għajnejh ħelwin u sabiħ fis-sura tiegħu. U l-mulej qal lil Samwel: qum u idilku, għax danu. Samwel ħa f'idejh il-qarn biż-żejt u dilku quddiem ħutu. Minn dakinhar il-quddiem niżel fuq David u ħakkmu l-ispirtu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm sponsorjali ngħidu flimkien: il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni.
il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollha ħdura iqiegħdni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jeħodni, emmu irrejjaqni ngħidu flimkien il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni ngħidu flimkien il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejji mejda lija quddiem l-edewwa tiegħi. Biżżejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli ngħidu flimkien il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu tjieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj ngħidu flimkien il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom kontu darba dlam, imma issa intom dawl fil-mulej. Ejxu tawlit id-dawl li intom. Frott id-dawl jinsab f'kull ma' hu tjieba, f'kull ma' hu ġustizzja, f'kull ma' hu verità. Fittxu li tarfu dak li joġob lill-mulej u tissebħux fl-emejjel ta' dlam bla frott imma jkxfuhom fil-beraħ. Għax dak li qegħdin jagħmlu huma fil-moħħbi tistħim qar jekk issemmih, imma meta wieħed joħroġhom fil-beraħ id-dawl juri kollox. Għax kull ma jidher hu dawl, għalhekk jingħad. Stembaħ int li int riqet u mill-imwiet ħajiddi fuqek Kristu. Il-kelma tal-mulej. Jien id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kif kien għaddej, Ġesu lemaħ raġel ama minn twelidu. Beżaq fl-art, għamel minnu qisu tajn u dilek bih għajnejn ir-raġel ama u qallu: mur inħasel fil-melqa ta' Sinwam. Din tfisser il-mibgħut. Mela dak mar inħasel u ġi jara. Il-ġirien u dawk li soltu kienu jarawh għax hu kien tallab qalu: dan mhux dak li kien joqgħod bil-qiegħda u jittallab. Xi wħud qalu iva taf hu, oħra qalu le imma jixbħu. Iżdu qalilhom jienu. Lil dal-bniedem li fl-modi kien ama ħadu ħant il-Fariżej. Issa dakinhar li Ġesu għamel it-tajn u fetaħ għajnejn l-ama inserta kien is-sibt. Il-Fariżej ukoll staqsew mill-ġdid il-lama kif sar jara u qalilhom: għedli ftit tajn fuq għajnejja, mort ninħasel u issa qed nara. Xi wħud mill-Fariżej qalu: dal-bniedem
mhuwiex ġej mingħand Alla għax ma jħarisx is-sibt. Iżda oħrajn qalu, kif jista' wieħed midneb jagħmel sinjali bħal dawn u ma qablux bejniethom? Reġgħu daru lejn Lama u qalulu, u int x'idhirlek minnu issa li fetaħlek għajnejk? Qalilhom, dak profeta. Imbagħad qabżu qalulu, int se tgħallem lilna? Int li twelid dnubiet waħdek? U keċċewh il-barra. Ġesu sama li keċċewh mis-sinagoga. Sabu u qallu, temmen int f'bin il-bniedem? Dak wieġeb u qallu, min hu mulej biex jien nemmen fih? Qallu Ġesu, mhux biss rajtu, imma huwa dak stess li qed ikellmek. Qallu, nemmen mulej. U nxteħet arku bteħ. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Jolqotni ħafna meta tiltaqa' ma' nies, tiltaqa' ma' persuni li bl-għajnuna talla jew bil-kapaċità tagħhom jew it-tnejn flimkien żventura iddajwruha f'avventura. Ħammurru bil-mod. Sitwazzjoni diffiċli li kull bniedem jgħaddi minnha kapaċi iwassala b'mod pożittiv u jieħu minnha xi ħaġa tajba. Għandna ritratt ta' raġel, mhux ħanejdlu miskin, imma imwieled għama minn twelidu. Qatt ma ra kuluri, qatt ma ratluh ix-xemx, qatt ma seta' jara fjura bil-kulur tagħha. Imwieled għama minn twelidu u dik kienet żventura. Imma mbagħad u dawwara f'avventura ġrajja għax iltaqa' ma' Ġesu. Il-mixja tagħna lejt li issa qed toqrob, illum qed tkellimna dwar id-dawl. Il-ħadd l-għadda għatini nixrob is-Sammaritana l-ilma tal-ħajja. Illum għal min qiegħed fid-dlam. Għal min qiegħed fid-dlam. X'dawl għandi bżonn? Jew tħalltek u se noħroġ hekk. Jew qiegħed hekk u se nibqa' hekk. Dan raġel ma baqax hekk. Kellu żventura u bidilha f'avventura. Ħammorru bil-mod. L-ewwel nett, dan raġel qegħdin f'kuntest hawnhekk meta lil Ġesu kienu diġà qegħdin jippruvaw jagħmlulu l-bsatem fir-roti u jħaġġruh. U għalhekk qegħdin fuqu, attenti. U hu joħroġ u se jagħmel miraklu s-sibt. U allura il-Fariżej ipprotestaw u batu għal dar raġel. Ħammorru bil-mod. L-ewwel ħaġa li jgħidulu dan twilet hekk, ta' minu t-tort? Dan għax dineb missieru, ommu, u ta' minu t-tort? U din għadha teżisti sal-lum. Għax Alla kellu jagħmel li hekk. Men Alla jikkastiga. M'hemmx punishment minn Alla. Jien ngħidilkom li l-iktar nies li jbatu huma tajbin. Allura kieku jikkastiga l-ħżiena, id-dinja qiegħda ftit aħjar milli l-lejla. Jiġifieri dik l-idea li jien għandi imma Alla lili ma ħafirlejx għalhekk ġrali hekk fader. Kemm ngħiduha din. Imma jien kelli ngħaddi minn hekk għax jien għamilt xi ħaġa li hija ħażina, araw l-effett ta' dnub. U meta jien inkun fid-dnub ineħħili id-dawl biex nara l-verità. Id-dnub li l-bniedem jitfgħu fid-dlam tant li nibda ngħid dak kastejk.
Da qed jiġri li hekk. U aħna x'ngħidu? Alla laħaqa. Kemm ngħidu għadejn? Il-sin ta' Nisrani, il-sin li fuq jirċievi l-ostja mqazza. Issa laħqu dik xebet tiġri alla laħaqa. Ma mhux hekk. Inkunu żbaljati. Inkunu żbaljati tant li Ġesu jgħidilhom la hemm dnub, la l-ġenituri tiegħu, imma qed titwettaq il-volontà t'Alla. Illi minn avventura jista' joħroġha minn żventura. Il-laqgħa tiegħi ma' Ġesu tista' tiġi meta jien immiss il-qiegħ. U mbagħad hawnhekk tiġi dil-biċċa tax-xogħol li l-Fariżej jibagħtu għalih u jgħidulu Minu dan li ltqajt miegħu? U jgħidilhom dak profeta. Jgħidilhom imma inti wkoll qed tidej għax qed jgħid il-verità dawn in-nies li kellhom il-liġi f'idejhom Fariżej qalulu int ħatgħallem lilna int li tweliet bidnub minn twelidek għax qalulu hekk biex iweġġgħuh għax kien nieqes mid-dawl. Smajta ġbejn. Smajta l-idea tal-kastik sa mill-Antik Testament u x'jagħmel? X'ħin ipoġġuh daru mal-ħajt? Għandu risposta gustusa. Għallhom issa u minu jien qedtilkom naf biss qabel ma kontx nara imma issa ġejt nara. Jien ġarrabt. Jien kont fid-dnub u llum rajt id-dawl tal-grazzja. Jien kont fil-ħbiberija ħażina fit-triq tal-mewt u llum rajt id-dawl tal-verità. Jien kont fil-falsità u fil-gideb. Ix-xitan daħħalni dik it-triq imma llum ħriġt u nispiċċa. Qalu da m'għadux jittallab. Da x'sar issa? Da semmek kien jasal, id-dnub iħallik tallab biex issa qed jgħid il-kulħadd x'għamel miegħi Alla. Attenti għax hemm biċċa xogħol meta issa dar raġel qiegħed qudiemu. U jgħidlu min int? Dak li qed ikellmek. Il-Kristu. Inti obdejt minni. Battek fl-ilma tal-Mamudija, l-għadira ta' Silwam. Fuq għajnejk poġġejt l-elementi tal-imħabba umana, it-tajn, il-humus, l-uman bil-bżieq, it-taħlita tal-uman, imma u l-kelma u Alla, l-uman u d-divin. Jien li qed inkellmek, jien ikbar mid-dnub tiegħek u poġġajdeh fuq għajnejh u b'dak l-ilma xobda u inħasel. U din importanti ta' x'nammidhom nagħmlu tfal. M'għadniex nagħmduhom it-tfal. U ġilli nagħmduhom ma neħduhomx wara Kristu, laqas neħduhom il-Knisja, kemm hawn nanniet imweġġa, kemm hawn nies imweġġa, kemm hawn Knisja feruta għax maħniex nemmnu. X'jiġri b'dak l-ilma tal-Mamudija li aħna sejrin biex nipprofessaw kif għamel dar raġel. Temnu inti dan? Iwa nemmen. U niżel jadurah. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier li bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej mill-missier u mill-liben
li huma jqumu mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-iben u tkellem f'fomm il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. L-Ispirtu Santu irid jurina li aħna mamdin u m'hemmx mamdin li huma berdin. Hemm mamdin li huma maħbubin minn Alla kull meta jiftħu għajnejhom u jindunaw x'seħħ fihom f'dak l-ilma tal-magħmudija. Jew nitolbu lil mulej jagħtina d-dawl, hekk kienu jsejħulhom il dawk li jitamdu, dawk jagħmlu parti minn dawk li għandhom id-dawl ta' Kristu l-imdawlin. Nitolbu għal Papa Ljun fl-appelli tiegħu għal paċi lid-dinja, għall-isqof tagħna Anton, għal dawk kollha li qegħdin jippritkaw fl-eżerċizzi mqazza u għalina biex immorru fil-parroċċi tagħna nisimgħu l-kelma t'Alla qabel lejt imqaddes. Nitolbu għal marit fid-dar u fl-isptar, fir-ruħ u fil-ġisem, u għal dawk li jikkuraw il-mart spiritwali, id-diretturi spiritwali u l-konfessuri, s-saċerdot, kif ukoll nitolbu għal professuri, il-morda, it-tobba, in-nersis, nitolbu. Ħafna nies jgħidulna nitolbu għalihom. Diversi nies qegħdin bħalissa mid-dar. Poġġu l-intenzjonijiet tagħkom f'riġlejn dan l-artal hawnhekk hawn offa mimlija stejjer tan-nies li ġew illum u l-bieraħ u kidbu. Oħrajn iċemplulna, oħrajn jgħidulna u int u jien nagħmlu t-talba tagħna lill-Madonna għal paċi. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Insibu numru 3. Kulħadd flimkien. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Bil-ferħ ta' qalbna mulej qed nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna. Nitolbuk il-grazzja li nqimuk fidi sħiħa u miċ-ċokon tagħna nofrulek din l-għotja tagħna kif inhu xieraq bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek l-Ażiż Ġesu Kristu. U bil-misteru tal-inkarnazzjoni tiegħu wassal għad-dawl tal-fidi lill-bniedem. Bniedem li kemm miexi fid-dlam. Għalina li nitwildu fil-jasar qadim tad-dinja kisbilna l-grazzja li nsiru wlied adottivi ta' Alla. Għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek qaddis. Issa nitolak minn bil-glorja tiegħek.
Osanna fl-oli tasmi. Imbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fl-oli tasmi. Għaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijak isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jenata minn raj ħibati ħal-ħobs. Raddi l-ħaj. Asa. Tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, salvana int. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr, intoġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu nagħmlu l-qalb, aħna wlied maħbubin, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna. Missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħnina tiegħek, paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull xorta ta' nkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna. Ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek. Il-Knisja tiegħek rappreżentata f'dawn il-familji għad jaslim l-għaqda li jintrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Nibqgħu bil-wieqfa u ngħidu flimkien ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Soqlix, titħu, taħtas. Zdejt kien. Insibu numru 10.
Waqt li nirringrazzjaw lil Ġesu għal din il-mixja sabiħa li qed nagħmlu lejn Lejt Imqaddes, hekk inkompli nħeġġiġkom biex napprofittaw minn da żbien sabiħ tar Randan. Inkomplu nisimgħu l-kelma tal-Alla, għada l-quddies ikun fis-6:15 ta' filgħodu, 8:30, 10, 11:15, imbagħad ikollna l-Via Sagra. Intom li qed tisimgħuni mid-dar, intom li qegħdin hawn tkun esperjenza sabiħa. Niltaqgħu hemm barra fit-3:30 ta' wara nofsinhar u nitilgħu fuq l-għolja ta' Ammar. Hemmhekk mument u post sabiħ ħafna, fejn ħafna nies qed isibuh għat-talb l-iktar biex inqatgħu ftit mill-istorbju u l-ġen tad-dinja. Fl-aħħar ngħidu 3 avemarijiet għalikom, ħafna nies li tkunu segwuna. Forsi m'għandniex idea kemm dil-qudiesa tidħol fi qlub u dit-talba tasal fid-djar. U għalhekk hija naqdu t-talb tagħna lkoll kemm aħna waqt li ngħidu 3 avemarijiet fl-aħħar tal-qudiesa kif il-Madonna talbet hawnhekk u mbagħad min irid nidħlu fil-kappella għal ftit minuti ta' skiet u ta' talb f'riġlejn il-kwadru tal-Madonna. L-aħħar ħaġa qed inkomplu l-karità frott is-sawm tagħna hemmhekk fuq Artal fil-ġnub hemm qalb kbira u ħanejnu lid-djar tat-tfal tal-Ursolini. Il-preżenza ta' dawn is-sisters hawnhekk f'dis-santwarju trid tkun ukoll il-karità ta' kull familja minn dak li jipprovdilna l-bambin. Mir-raba tagħna għandna nsostnu din il-komunità ġdida u mod kif se nsostnu anke salejt billi ngħinu hemmhekk min jixtieq fil-karità. Nixtieq ngħidilkom grazzi. Għamiltu ġabra rekord il-weekend li għadda, enna lis-seminaristi kienu magħna, ngħidilkom grazzi mill-qalb, somma sabiħa ta' 4,050 euro. Grazzi mill-qalb lil kulħadd. Nadurawko Ġesu u Wimberkuk. Nadurawko Ġesu u Wimberkuk. Nitolbu u Alla inti ddawwa lil kull bniedem li jiġi fid-dinja. Dawwa lil qlub tagħna bid-dija tal-grazzja tiegħek biex dejjem inħobbuk tassew u Alla inti ddawwa lil kull bniedem li jiġi fid-dinja. Dawwa lil kull bniedem bil-grazzja tiegħek biex inħobbuk tassew u nżommu bla qiegħda ħsibijietna b'dak li tassew jixraq lilek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja minn Dija, il-mulej tiegħek, il-birkit fost il-nisa, kbira il-frott maġġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja minn Dija, il-mulej tiegħek, il-birkit fost il-nisa, kbira il-frott maġġuf tiegħek Ġesu. Nselmula flimkien u bil-qalb Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Llum imiss id-dera ta' Lourdes ħankantaw l-innu. Ave
Amen.